Joseph Mikallef ta' 73 sena nżamm arrestat wara li tressa il-qorti akkużat bl-attentat taqtil ta' Noel Chantar f'Wied Ħażrun. Il-każ seħ nhar il-ġimgħa kmieni wara nofsinhar meta l-pulizija flimkien ma' tim mediku tal-ambulanzi ġew imsejħa fi proprjetà f'dan il-wied li jinsab bejn Ħaddingli u Rabat fil-limiti tas-Simbrija, fejn hemmhekk sabu lir-raġel ta' 49 sena feriti tarma tan-nar fuq in-naħa ta' wara ta' spaltu. Chantar ittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei fejn għal madwar 24 sija kien fil-periklu li jitlef ħajtu, iżda ħadd filgħodu l-pulizija qalet li kien qaleb għall-aħjar. Intant it-tfittxija għall-aggressur baqgħet għaddejja sakemm is-sibt filgħaxija l-pulizija identifikatu u arrestat lil Joseph Mikallef, bidwi ta' 73 sena imwielet ir-Rabat. Quddiem il-Maġistrat Lara Lanfranco huwa ċċaħħad l-akkużi miġuba kontrih fosthom l-attentat taqtil ta' Noel Chantar. Il-prosekuzzjoni spjegat li f'filmati tal-kameras tas-sigurtà jidher Mikallef ħireġ mir-residenza tiegħu b'senter u dieħel lura bih ftit tal-ħin wara, filwaqt li ntqal li Chantar innifsu indika lil Mikallef bħala wieħed minn numru ta' persuni li possibilment seta' kien l-aggressur minħabba kwestjonijiet passati ta' bejniethom. Ġi spjegat ukoll li l-pulizija elevat l-imsemmi center li kien fil-possess ta' Mikallef bl-akkużat f'dak il-waqt jammetti li kien hu li spara fuq il-vittma għaliex fi kliemu ma felħux aktar. Filwaqt li l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal ħelsien mill-arrest tal-anzjan, id-difiża fost oħrajn argumentat li ma kienx hemm xhieda pajżana f'dan il-każ, li l-klijent ma kellu ebda intenzjoni jkellem lil Chantar, kif ukoll li ma jistax ikun li jkun hemm dbabis tal-provi la darba hemm filmati bħala evidenza. Madankollu wara li semet li żewġ partijiet, il-Maġistrat Lara Lanfranco ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u spjegat li din it-talba għandha terġa' ssir quddiem il-Maġistrat li eventwalment se jkun qed jisma' l-każ. Għall-prosekuzzjoni deru l-ispetturi Roderick Attard u Kurt Zara assistiti mill-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Nathaniel Falzon u Kayleigh Bonnet, filwaqt li għad-difiża deru l-avukati Hugh Peralta u Stephen Tonna Lowell.